Sal-4 filgħaxija kienu għadhom ma nġabrux aktar minn 30,000 dokument tal-vot għal-referendum dwar id-divorzju. F'dan l-isfond il-moviment Iva d-divorzju Iva żwieġ reġa' ħeġġeġ il dawk li għadhom ma ġabrux il-vot biex jagħmlu dan sa nhar il-ġimgħa f'nofsinhar. Il-chairperson tal-moviment Deborah Xkembri qalet il quddiem ħadd ma jaf hekk hu jew xi ħadd mill-familja tiegħu u ser jiġu bżonn ta' din il-liġi. Appellat liż-żgħażagħ biex anke huma isemmaw leħinhom. Ftit ikollna ċansijiet biex nuru aħna verament x'nixtiequ x'in il-fema tagħna bħala elettorat, bħala poplu. Dini waħda importanti li tolqot l-aspett tal-familja l-iktar ta' dawk in-nies illi għandhom familja imkisra. Però aħna qatt ma nkunu nafu fiex nistgħu niġu, fiex jistgħu jiġu wliedna, importanti wkoll li nagħtu każ lil dawk in-nies li qegħdin ibatu. Appellat ukoll lil dawk li se jkunu msefrin fil-ġurnata ta' referendum biex jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom u jivvotaw ġimgħa qabel. Deborah Xkembri temmet tajt li bħal nhar is-sibt ġimgħa rridu nuru solidarjetà ma' min qed ibati ħalli dawn ma jibqgħux isibu aktar bibien magħluqa.